Madwar 3200 student din is-sena ser igawdu minn internet b'xejn. B'investiment ta' miljun euro din il-miżura se total dawk l-istudenti li lestew l-edukazzjoni obbligatorja u komplew jistudjaw immedjatament wara year 11. Jew kif inhi magħrufa tradizzjonalment il-Form 5 fil-livell post-sekundarju sewjek fi-skejjel tal-gvern, dawk indipendenti, tal-Knisja u dawk vokazzjonali bħall-MCAS u l-ITS. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima spjega illi l-għajnuna se tingħata forma ta' vouchers ta' 300 euro illi se jibdew jitqasmu fl-aħħar ġimgħa ta' Mejju u jkunu jistgħu jissarfu sas-Sibt u 31 ta' Awwissu ta' din is-sena. Wara din id-data, il-vouchers ma jibqgħux validi. Kompla jispjega li l-istudenti jistgħu jaslu l-fornitur tal-għażla tagħhom. Bl-internet ikun iservi għal sena sħiħa. Tim jgħid li din l-inizjattiva flimkien ma' inizjattivi oħrajn qed tiġi adottata biex tgħin u tħeġġeġ aktar żgħażagħ jkomplu l-istudji tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja. Din hija r-raba' sena li fiha qed tkun implementata din il-miżura sabiex bekk sa issa sar investiment ta' 4 miljun euro li gawdew minnu il fuq minn 6000 student u studenta.